Minkejja tbatija qatt ma tilef it-bissima jew il-fidi għax quddiem kultura ta' egoizmu baqa' sal-aħħar ta' ħajtu fuq din l-art iqassam imħabbtu u riżorsi ma ta' madwaru. Kliem Dun David Torpiano fiċ-ċelebrazzjoni ta' ħajjet Charles Zammit Moore, ex-kollega iżda fuq kollox ħabib ta' ħafna li jiftakruh fil-bini tad-Dar Ċentrali u nata l-aħħar tislima fil-Knisja Arċipretali tal-Furjana iddedikata lil San Publiu. Post għal-qalb ħafna Charles li bħala jibben din il-lokalità dejjem lil dan il-maqdes mill-aħjar li seta'. Bħalma jenu koll il-laqdiet Furjaniżi kollha b'konferma ta' dan tkun l-attendenza sabiħa u bi knisja imballata bin-nies. Dun David qal li bit-bissima ħelwa u ġentili u għex dejjem il-ħajja igwidat mis-sinjal tal-fidi. Meta waslet l-aħbar li Charles ħalla din id-dinja fost il-Furjaniżi dewa messaġġ wieħed: tlifna ġentlom, għaxu dejjem kien perseveranti kemm f'xogħlu kif ukoll fil-ħidma volontarja tiegħu fil-Furjana. Iċ-ċelebrant kompla li anke fl-aħħar żminijiet u fost l-isfidi f'saħħtu, Charles dejjem xtaq jagħmel aktar, qal li l-lokalitajiet għandhom bżonn aktar nies bħalu. Bħal Charles għandna dejjem inżommu ruħna preparati għal meta jsejħilna l-mulej u minkejja dmuħ ma wiġġ dawk qrib tiegħu dispjaċuti bit-telfa ta' Charles għandna nikkonslaw li hu qed igawdi il-premju tal-eternità. Charles Zammit Moore għadda l-ħajja ta' dejjem it-tlieta fl-età ta' 69 sena. Ħadem fl-istamperija mill-1970 fosthom għal snin twal bħala kap tad-Dipartiment tas-Sales. Bħal kollegi tiegħu f'dak iż-żmien u għadda miż-żminijiet politiċi diffiċli ta' snin 80 fosthom l-attakki fiżiċi u psikoloġiċi fuq id-Dar Ċentrali u l-impjegati tal-Partit Nazzjonalista. Charles ħalla warajh lil martu Alida u liedu Charlene u Ellison u żwieġ tagħhom, in-neputija Christine, ommu Doris, ħoltu u ħut il-mara flimkien mal-qraba u l-familjari tagħhom.